Sillej, fil-palazz fejn naħdmu xu ġrat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar, għax l-istatwa li kella ebet. Ir-rid sartu antika, u tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura, jien ma nafx u kollu nammetti, għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, miftuħ dejjem il-bib, u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Ma nafx x'inhu jiġri hawn ġew bħalissa. Hawn tensjoni, hemm dik kelmenta ħin kollu tittewweb mat-telefon. Is-senjura nervi kull ħaġa li tagħmilha ma toġobix. Skartizza bil-geddu minn ħin kollu nieżel iktar salart, daqt jeliba. Naħseb għax telqilha dak, ara dak meta kien hawn, laqqas biss kienet taf li jeżisti. Ara jien. Kont naf. Imma insomma, issa sibt kaptu għax qed inġorri l-kotba miegħi. Ejja, naqraw wieħed. Jismu fejnhom il-kalzetti ta' Prunella. Prunella marret fil-kamra tagħha biex tilbes għall-festin tal-ħabiba tagħha Lili. Fetħet il-kexxun u fejnhom nofs il-kalzetti? Sabet 5 kalzetti farrada. Kalzetta sewda bistrixxi bojot, kalzetta ħamra mtaqba, kalzetta safra ħoxra, kalzetta oranġo bil-frifet u kalzetta blu ċar u rqiqa. Ma! Fejnhom il-kalzetti tieni l-enġu kollha koluri? Staqsit bħanġa daqsxi Prunella mis-solar ta' fuq. Qegħdin minn xurin, Prunella! Irrispondi Tomma. Prunella telet tiġri fuq il-bejt u hemm fuq il-ħabel tal-inxir tara par kalzetti rosa, kalzetta safra ħoxna, kalzetta oranġo bil-frifet, kalzetta blu ċar u rqiqa u kalzetta tlellex u kollha kuluri. Tikfhem marret, qalet hekk imħasba Prunella kif sabet kalzetta waħda biss tlellex. Prunella reġgħet niżlet isfel u fetet il-kexxun tal-kalzetti. Fejn int, sabiħa tiegħi, dit gemgem Prunella. Inti ħalilna! Għajtu flimkien il-ħodor ħoxni. Le, lilkom nilbiskom fil-bart, għaltilhom Prunella. Ħalilna, trid! Qabżu l-bojot. Le, intom ta' meta mmur nilab, irrispondietom. Njaw lilna! Omsu f'salt il-vjola twal. Lilkom nilbiskom meta nilbes il-boots. Prunella bdiet taqalleb il-kxaxen kollha, imma l-kalzetta tlellex, ma sabitix. Imbagħad għaddiela ħsieb minn moħħha. Tgħid il-kalzetta marret fl-armarju ta' żraben. Fetħet l-armarju ta' żraben u rat żraben biss. Tgħid qiegħda fl-armarju tal-flokkijiet. Fetħet il-kexxun tal-flokkijiet. U flokkijiet biss rat. Prunella komplet taħseb. Naf fejn tista' tkun. U b'da ħsieb Prunella marret tiġri fil-kamra taħta żgħira Klara. Fetħet bil-mod il-kexxun tal-ħwejjeġ ta' taħta Klara u hemm sabet il-kalzetta kulurita tlellex, mitwija pulita. Ara fejn int? X'qed tagħmel hawn? Kalzetta tiegħi! Għajjemtni Prunella, kontriqna. Naħseb xi ħadd poġġini hawn biżmal. Ittewbet il-kalzetta. Prunella bdiet titħaq. Naħseb naf min u bdiet tannaq magħha lill-kalzetta tlellex. Melissa sedat tilbes il-kalzetti kuluriti u tkun lesta biex tmur il-festin. Imma bilħaq, x'sar minnhom il-kalzetti l-oħra li kienu għadhom waħdiet, is-sewda bistrixxi bojot u l-ħamra mtaqba. Tista' tgħin lil Prunella issib il-kalzetta s-sewda bistrixxi bojot u l-kalzetta l-ħamra imtaqba. U hekk jkolli nkompli ndoqqu. M'hemmx tagħmel, imma l-inqas issa iktar kalma.
Grazzi lil Prunella.